Stazzjon uniku, l-unika stazzjon tal-ferrovija f'Malta li jinsab taħt l-art. Dan u l-istazzjon tal-ferrovija fil-Furjana li llum sfortunatament jinsab mitluq u jinfetaħ biss darba fis-sena fl-attività ġenna ta' ġonna. Paul Gallia mill-Malta Railway Foundation spjegalna li l-valur storiku ta' dan l-istazzjon huwa kbir. Post li ntuża bejn l-1883 u l-1931 u li sar 20 sena wara l-Underground ta' Londra mill-istess inġiniera u l-istess arkitetti. Spjegalna wkoll uħud mill-elementi li hemm: it-taraġġ ta' nżul, il-pjattaforma, trinek għal cables tas-servizzi u qishom niċeġ biex jistkennu l-ħaddiema kemm il-darba kienet tiġi l-ferrovija huma jwettqu xi xogħlijiet. Sostna li dan il-post kellu rwol ukoll fit-tieni gwerra dinjija. Fi żmien it-tieni gwerra hawnhekk intuża bħala shelters u ntuża anki bħala skola. It-taraġġ li n-nies kienu jinżlu minnu kien jintuża bħala skola. Għandu valur storiku doppju. Il-ħolma ta' Gallia kif ukoll tas-Sindku tal-Furjana Davina Sammutħili u li dan il-post jingħata l-ħajja mill-ġdid u jibda jinfetaħ b'mod regolari anke għal fatt li jikkumplementa attrazzjonijiet oħra tal-madwar. Nenfasizzaw li jekk din il-mina tal-ferrovija tinfetaħ b'mod kuljum se jkunu jattiraw residenti Furjaniżi, nies lokalment Maltin kif ukoll turisti li jiġu jżuru dan il-post mill-isbaħ. Spjegawlna li biex dan iseħħ dan l-istazzjon Vittorjan għandu bżonn ċertu restawru tindif, xogħol li però diġà hemm il-ħsieb ta' kif jista' jsir. Għaldaqstant ittenna l-appell għal partijiet kollha involuti biex jiġbdu ħabel wieħed sabiex din il-ħolma Furjaniża issir realtà u tiġbed leha qatt ta' viżitaturi.